Fi stqarrija jibsa l-istudenti universitarji insistew li l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna u daw kollha involuti għandhom iġorru responsabilità brabta mad-dil tal-isptarijiet dan kif ftit tal-jimilu ġew preżentati akkużi serji fil-konfront tagħhom meta bħalissa nies bħal Cicluna għadhom jokkupaw karigi għoljin fil-pajjiż. Din l-istqarrija komplit tibni fuq il-protesta li għamlu l-istudenti ftit tal-jimilu quddiem il-qorti sabiex juru solidarjetà assoluta mal-ġudikatura. Azzjoni mill-aktar b'saħħitha fejn studenta tal-liġi sansitra kwotat parti mit-teżi ta' Roberta Bela li ironikament qalet illi ma tistax issir pressjoni fuq il-qrati. Fl-istqarrija l-istudenti appellaw ukoll sabiex tittieħed azzjoni immedjata ħalli tkun assigurata trasparenza assoluta kif ukoll ġustizzja u li tinġar responsabilità minn dawk involuti f'din is-serqa mit-taxxi tal-poplu. Apparti minn hekk l-istudenti saħħu fuq l-importanza li l-inkjesta Vitis tiġi ippubblikata fit-totalità tagħha għaliex il-poplu ħaqqu jkun jaf il-verità kollha dwar dan id-deal fraudolenti. Dan fil-waqt li għal darb'oħra l-istudenti kkundannaw l-attakki ta' Roberta Bela fuq il-ġudikatura u ddeskrivew l-aġir tiegħu bħala wieħed perikolus u irresponsabbli.